Lodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna u jsegwuna permezz tar-radio u t-television fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti sejrin iċċelebraw dil-Ewkaristija u sejjer nofrija għall-erwieħ skont l-intenzjoni u għall ta' José Camilleri u Gianni Gauci. Illum il-Knisja 7 ta' Ottubru tagħmel it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija tar-Rużarju. Issa fl-omelija ngħidu x'inhi r-raġuni għal din il-festa. Biex inkunu deni u jkun jistħoq ilna niċċelebraw flimkien, ejjew nitolbu l-Mulej jenna u jaħfrilna. Inti triq li twassalna għand Alla il-Missier Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha Mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Għax insejt ngħidilkom, ndaħlu l-intenzjoni ħuti tal-Papa llum ta' illum il-Papa ordna ġurnata ta' sawm ta' u t-talb tar-Rużarju dejjem bl-intenzjoni għal paċi. Il-bieraħ huwa nnifsu ġabar l-isfijiet u ħafna assassin u sorjiet fil-Knisja id-dedikata lil Madonna Santa Marija Maggiore u hemmhekk marjejt it-talba tar-Rużarju għall-interċessjoni tad-dinja. Ejjew ninaqdu miegħu u nagħmlu dak li jitlob minna ir-raj universali tal-Knisja. Nitolbu sawwab fuqna Mulej il-grazzja tiegħek biex aħna l-bit ħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem għat-talb tal-Verġni Mqazza Marija bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-seb tal-qawmien mill-imwiet bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt. Jiġifieri xi nofs mil. X'indaħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Windri, Filippu u Tomas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-Imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija Om Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-Mulej u d-daħajr lill-Alla. Ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja lil-bien il-Missier Etern. Ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja lil-bien il-Missier Etern. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qoddim kull nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Is-seta ħinja int, Verġna Marija, li ġiet fid-dinja lil-bien il-Missier Etern. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu
u wera l-qawwa ta' driju, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Ħinja int, Verġni Marija, li ġiet fid-dinja lil bin il-bniedem, lil bin il-missier etern. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin, mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Is-setani għamel miegħi wejjeġ kbar. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fi ħliena tiegħu bħalma wieħed lill-missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja lil bin il-missier etern. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Slim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija, daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semmet lil Marija is-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha. U Elisabetta intliet bl-Ispirtu Santu u infexxet fajta kbira u qalet: imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom mill-mulej tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħin dik li jemnet li jseħħ kull ma bagħat jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marija: ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Ifħej lilek Kristu. Mena, dan li qegħdin infakru llum, aħna ngħidu l-festa tal-Madonna tar-Rużarju. Ix-xahar kollu ta' Ottubru huwa dedikat lir-Rużarju, bħalma Novembru l-Erwieħ, mhux hekk. Awwissu Santa Marija. Ottubru. Imma hemm fundament, hemm raġuni għaliex illum 7 ta' Ottubru il-Knisja trid illi nfakru illi nagħmlu l-Qudiesa tal-Madonna taħt it-titlu tar-Rużarju. X'inhi r-raġuni? X'inhi? Immorru lura ħafna, taf, iktar minn 400 sena lura, l-1565 l-assedju l-kbir ta' Malta. 1565 1565. So, meta hemmhekk it-toroq ta' Mustafa Pasha attakkaw il-Malta tagħna, rridu jirbħuha, imma bil-għajnuna tal-lew tal-Madonna laqtu telfa u telqu lejn daru minn ġew. Ma qatawx qalbhom, din sa history, ma qatawx qalbhom għax 6 snin wara
biss fl-1571 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 6 snin wara. L-armata tat-Torok attakkat post ieħor fl-Ewropa, Lepanto, rib l-Awstrija. Ridu bil-fors jirbħu l-Ewropa biex din issir musulmana. Kien il-Papa illum qaddis San Piju V, kemm patri Dominikan. Intom tafu id-Dominikani kemm xerdu il-kuruna tar-Rożarju għax il-Madonna deret il-San Domingo fil-inkwadri fil-knejjes tagħna kollha hemm xi artal iddedikat li Madonna tar-Rożarju. Taraw il-San Domingo u l-Santa Katarina, żewġ Dominikani kbar. Għal dan il-Papa għaddej San Piju V kien Dominikan. Se dan il-Papa San Piju V kien ta' ħafna flus. Ħanejdu kollox. Lill-Gran Mastru La Valletta biex jgħinu jibni il-Belt Valletta wara it-telfa tat-Torok. Din hija ħisti ta' Malta tagħna, u għalhekk Malta fit-Triq ir-Repubblika hemm bust ta' dan il-Papa San Piju V ħabba l-għajnuna finanzjarja flus li kien tal La Valletta biex jgħinu jibni swar tal-Belt Valletta fuq l-olja xi berras. Hekk kien dik kien. Allura 7 snin wara dawn attakkaw u kien assedju kbir. U l-istorja tgħidilna li l-Madonna nebħet, deret, hemm xi ħaġa lil dan il-Papa wuritu l-kuruna tar-Rożarju għaltlu l-gwerra bdejn tintrebaħ, bdejn. Allura l-Papa ordna fil-pront li jibda jingħatu r-Rożarju u b'dik il-ġurnata dik id-dera li kellu 7 ta' Ottubru 1571 waqqaf din il-festa b'tifkira ta' din il-ġrajja. Il-ġrajja il-festa aħna ngħidu festa tifkira biex aħna nipperswadu dejjem iktar ruħna mis-siwi mill-valur kemm tiswa il-kuruna tar-Rożarju. Il-Papa preżenti ir-Rożarju sejjaħlu taħt titlu sabiħ sejjaħlu darba il-Bibja tal-fqar. Gustusa din id-definizzjoni, il-Bibja. Għaliex il-Bibja? Għax fil-Rożarju għana dawk l-20 stazzjon ħana ngħidulhom posti 5 tal-ferħ, 5 tad-dawl, 5 tad-batija u 5 tal-glorja li fihom naħsbu nikkontemplaw il-momenti l-aktar qawwija ta' Ġesu u xejn anqas ta' Ommu Marija kif għandna fil-Vanġelu fil-Bibja. Il-Bibja u tal-fqar għax kulħadd jista' jgħidha dan it-talba. Mhix kwistjoni kemm inti intellettwali, kemm inti bravu, kemm taf affarijiet. Kulħadd. U allura ħut l-eżis din il-festa tal-lum għandha tixprunana taf biex ma nwarbu biex għal kollox. Illum fil-bwiet tagħna mobiles ikonna żgur. Imma għandna kuruna fid-dar fil-bowt tagħna. Jew almenu d-dar hekk fent fuq xkaffa fent x'kien trid issiba u tgħid 5 posti Rożarju. Il-Madonna
f'dawn id-derjet kbar tagħha dejjem deret bil-kuruna tar-rużarju dak għal xejn. Ġewwa jdejk kellek kuruna b'żibeġ abjad bħal ħalib dan l-urt u Fatima aħna nsalva ejja salva mela imma tgħidu ħafna rużarju lil-Ġaċinta Franċisku u Luċija il-Madonna fil-Portugal. U għalhekk hu tileżis illum f'dil ġurnata speċjali il-Papa iridna b'imħabba kbira biex il-Madonna tmiss il-qalb il-qlub ta' dawn il-mexxejja u jieqfu mit-tixrid tad-dmija tal-immewt u nies feruti jokorbu jgħidu id-disprati feruti għalhom morhom kapriċċ x'aħna nieħdu. U l-Papa jitolbu għal paċi u għalhekk hu tileżis illum din il-ġurnata hekk għażiżek u nemmnu taf nemmnu ejja nemmnu nniżlu l-għeruq tagħna f'dawn affarijiet spiritwali. Nemmnu fil-qawwa li għandha l-kuruna biex issaltan il-paċi. Madonna tar-Rużarju itlob għalina. Il-Knisja ilha 2000 sena issejjaħ l-isem imbierek ta' Marija. Aħna inħarsu lejja u ngħidu għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej ngħidu. Għall-Knisja sabiex bħal Marija tkun dejjem lesta biex tisma' il-kelma tiegħek u tagħmilha nitolbu għat-talb ta' Ommok Marija għall-familji sabiex bħal l-ewwel komunità nisranija jibqgħu maqudin flimkien fit-talb ma' Marija Om Ġesu nitolbu għat-talb ta' Ommok Marija ismana mul għal dawk li tilfu kull tama biex b'ħafna serenità jerġgħu jaqbdu mill-ġdid it-triq tal-ħajja nitolbu għat-talb nitolbuk mulej sabiex tatina il-paċi fi żminijietna u hekk terġa' ssaltan l-għaqda u l-imħabba nitolbu għat-talb. U Alla intajtna fil-Verġni Marija xbija tal-Knisja fit-talba tar-Rużarju mqaddes nitolbuk li tgħinna bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek għoġbok tatina r-ħobs li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek għoġbok tatina l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħultu biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. B'dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek għatina mulej li ngħixu ħajja sewwa u li nżommu tajjeb quddiem għajnejna il-misteru ta' ibnek il-waħdini
biex ikun jistħoq ilna il-wedet tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Binfaħruk, inberkuk u nxantru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Madonna tar-Rużarju li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sina. B'hekk ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, immuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol firħana jfaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom il-qani tolbu it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Osanna fil-għola, imbirek minn ġej. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristi li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajt qasam tali disċipli tiegħu qal ħubdu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħaj tali disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-pat il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru, inxandru, nistennewk għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk u mit-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-intenzjoni ta' Giuseppe Camilleri u Gianni Gauci. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ u l-ġenna tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, dan l-importanti ħutu da il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verżni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Jitqaddes ismek.
ħobżna ta' kuljum. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba waħnin għatijek il-paċi fi żmieni biex nkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-lena u l-midja tas Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. ħaruf ta' Alla li tneħħu. Dan Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja u tagħna ħen jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missieru l-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Mulej Alla tagħna, f'dan is-sagrament aħna nxandru l-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Għatina li nissieħbu miegħu fid-dbatijietu biex naqsmu miegħu wkoll fil-għena u l-glorja u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Ejja ngħidu tliet Ave Marijiet, sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna Tapini, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem morru fil-paċi ta' Kristu.